Merħba tfal, lesti għall-avventura tal-lum ma' Żiżi u sħaba, ejja nsejħulhom. Aw Żiżi, kif inti? Ara baba? Kif int Nunu? Fejnu tetu? Ara fejnu? U kika hawn ukoll. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna. Ġieli rajtuha din l-istatwa? Din hi l-istatwa tal-Libertà li tinsab fl-Istati Uniti fin New York, fil-kontinent tal-Amerka ta' fuq. Dan il-kontinent hu maqsum fi 23 pajjiż li ħafna minnhom huma gżejjer, ġifieri pajjiżi mdawrin bil-baħar bħal Malta. L-akbar pajjiżi f'dan il-kontinent huma l-Istati Uniti, il-Messiku, il-Kanada u Greenland. Ara, il-bandiera tal-Istati Uniti. Kemm fiha stilel, kontu tafu li ħafna mill-films li naraw jinħadmu fl-Istati Uniti? Fil-kontinent tal-Amerka ta' fuq, mhux kulħadd jitkellem bl-istess lingwa. L-aktar 3 lingwi mitkellma f'dan il-kontinent huma l-Ispanjol, l-Ingliż u l-Franċiż. Ara, dan l-ajruport. Hawn jaslu l-ajruplani bin-nies li jkunu se jżuru Malta. Ara, fuq dan l-ajruplan li nieżel bħalissa hemm it-Tija Mari, it-Tija ta' baba. It-Tija Mari tgħix il-Kanada, pajjiż bogħod ħafna minn Malta. It-Tija Mari ġejja żżur lil baba u sħaba mill-Kanada. Biex tasal Malta, it-Tija Mari tirkeb ajruplan li jitlaq mill-Kanada, jitla l-fuq fis-sema u jtir qalb is-sħab minn fuq il-baħar u minn fuq ħafna pajjiżi oħra sakemm jasal Malta. U fl-aħħar, it-Tija Mari tasal Malta. Kemm ikun hawn nies jaħdmu fl-ajruport? Min xogħlu jnaddaf l-ajruplani? Min jagħti l-fuel lill-ajruplani? U hawn min xogħlu jkun li jniżżel il-bagalji mill-ajruplan u jwassalhom sal-bini tal-ajruport minn fejn it-turisti jkunu jistgħu jiġbruhom. Ara kemm għandha bagalji magħha it-Tija Mari. Għandha bagalja kannella, waħda safra, waħda naqra iżgħar blu u bagalja kbira roża. Kif toħroġ mill-ajruport, it-Tija Mari tirkeb taksi biex twassalha sar-razzett ta' Żiżi u sħaba. Kemm qed tieħu gost it-Tija Mari tara t-toroq u l-inħawi Maltin? Kemm qed jifirħu jerġgħu jiltaqgħu baba u t-Tija Mari? Baba qed tgħid lit-Tija Mari biex issa joqogħdu jduru madwar Malta u jgawdu l-ġranet flimkien. It-Tija Mari malar taħtafa fil-kelma u tgħidilha li tixtieq li joħduha dawra sal-belt. U hekk jagħmlu. Tiftakru f'liema pajjiż jiġi ċċelebrat tassew bil-kbir il-Karnival? Fil-Brażil. Araw xi ġmil ta' kostumi u karrijiet. Il-Brażil huwa l-akbar pajjiż fil-kontinent tal-Amerka t'isfel. Il-kontinent tal-Amerka t'isfel jinsab fil-fatt taħt il-kontinent tal-Amerka ta' fuq. Dan il-kontinent jinqasam f'14 il-pajjiż. U qed taraw kemm hu kbir il-Brażil, kważi nofs minn dan il-kontinent. Minn barra l-Karnival, dan il-kontinent magħruf ħafna wkoll għal mużika latina u sfin. Fil-kontinent tal-Amerka t'isfel insibu ħafna foresti tropikali u t-tieni l-akbar xmara tad-dinja, ix-xmara Amazon, li hi mdawra bl-akbar foresta tropikali tad-dinja. Dawn il-foresti tropikali huma miksija bis-siġar u d-djar għal ħafna tipi ta' annimali bħal xadini, żdrinċijiet, frifet kbar, sriep, frifet il-lejl, pappagalli u ħafna aktar. Xi ġmiel. Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġgħu narawk, nispera tkun ferħan. Għax samaħna nerġgħu narawk nixtiequlek tkun daħkan. Darb'oħra